għal 5 episodju ta' Zona Ewropea mielu maġġajt għandi l-Andrew nilqak għal programmi ieħor minn dawn l Grazzi Wayne tal-istedina pas-soltu u nsellimlek. Naħatien nirringrazzja aktar li dejjem għamilna programmi tajbin fejn diskutejna ħafna u dejjem jisna b'xogħol ieħor wasalna xi kompromess bejn wieħed mill-opinjoni tagħna. Mhux problema Wayne, meta trid. Mela, ħan nibdew biż-żewġ opinjonijiet li għandi għal-finali li huma li Lamine Yamal kapaċi jikteb l-istorja u prestazzjonijiet mill-aqwa miż-żagħżugħ ieħor li jismu Kobbie Mainoo. Mela, ovvjament bħalma rajtu naħseb bħalma kulħadd jaf Spanja u l-Ingilterra huma ġixtimijiet li waslu sal-aħħar ta' din il-kompetizzjoni u tipo ħanqadhom ftit daqqa dawn l-opinjonijiet u ħanejt li dawn iż-żewġ żgħażagħ brillaw din il-kompetizzjoni. Speċjalment Lamine Yamal ta' Spanja. Iż-żagħżugħ għandu 16 sena biss diġà semmejnieh fil-programmi li kellna u Andrew x'gowl skurja hekk konna nitkellmu qabel il-programm. It-tifel jidher li għandu esperjenza ta' plejer ta' 35 sena imma ilu jilgħab il-futbol biss professjonalment dal-istaġun u forsi lab vera ftit mill-istaġun li għadda mal-Barcelona meta kellhom xi injury problems. Xi tgħid fuq dal-plejer? Għalija tajt summary perfetta u player fenomenali. Illum jalaq 17 sena ngħidulu happy birthday minn hawnhekk. Naħseb żgur li ikollu birthday żgħar minn tal-lum. Żgur li tkun fil-final meritat il-bniedem kif edna u qabel ma tħallna fil-fatt. Goal inkredibbli. Player veru matur, jidher li matur. U anke wise ukoll, fil-fatt lejn l-aħħar tal-logħba kan ipponta fuq xi ħaġa iktar kera minn għandu, imma kienu qed jattakkaw Franza lejn l-aħħar. Il-fawl tattiku fuq Theo Hernandez. U għamel fawl tattiku insejt fuq min kien inti qed tgħidli. Dak juri sa ċertu punt livell ta' ħanajda intelligenza. Li player jien fajt qatt ma rajt żagħżugħ li jidher daqshekk esperjenzat. Isu ikun jaf x'jagħmel bil-ball qabel ma jirċevih. Is-soltu ara talenti minn żgħażagħ forsi rajt tajbin daqsu, però kapaċi jaqra l-logħba li players li għadhom ħafna aktar żmien minnu mhumiex kapaċi jagħmluha. Dik hija impressjonanti ferm minn dal player. 100% Wayne kif qed tajt tajjeb inti. Yamal veru jaqra l-logħba għandu involut fil-logħb ma ninsewx li għalkemm skorja gowl wieħed u għalija kien hemm ċans biex jiskorjah qabel flop oħra personalment. Ma tajtx l-istorja kollha għax dak kellu 3 assists dal-plejer. Mhix ċajta tikkontribwixxi għal 3 assists ta' 17 sena ta'. U tajjeb ngħidu fuq Yamal, Wayne, il-fatt li skorja nhar it-tlieta tfisser li kiser ir-rekord ta' l-iżgħar goal scorer li qatt kellna f'European Championship Tournament. Eżattament, iva. Kont ħadd semmija u ħadd semmi wkoll Lamine Yamal s'issa f'dil-kompetizzjoni jinsab equal top assister ukoll. Jien ejda żgħar ngħid li bħala għandu ċans jieħu player of the tournament ta' 16 sena biss. Żgur ma mmerikx fuq naħseb ma ninsewx li hemm ukoll il-young player of the tournament jien inkun ixxokkjat jekk ma jieħduxu. Ħanibda hemm. Toħodhom it-tnejn li huma però. Jien ma neskludijiex, żgur ma neskludijiex Wayne. Wieħed mill-aqwa stilel, però ħansemmu player ieħor
waqt il-programm li nemmen li huwa wkoll kandidat għal plejer tat-tournament li forsi in-nies forsi mhux qed jagħtu każ ħafna inħoss jien. Niġu għalih iktar tard. Mill-banda l-oħra żagħżugħ li ieħor li kont insemmi huwa plejer fil-fatt jilgħab ma' tim li żomm Andrew, Iva. Kobe Mainu li fil-bidu tal-group stages ma kienx qed jilagħbu Southgate iżda mill-logħba tal-Slovenija beda jilgħab. Daħal fil-half time kien ma' Slovenja. U mbagħad mill-logħba ta' Slovakkja lem dejjem beda. Kull logħba beda. U kien sur mast nofs il-ground. Bħalissa rajt statistika tiegħu għandu l-aqwa pass percentage, pass accuracy percentage li qatt kien hawn fl-istorja ta' Euros sissa, ovvjament qed ngħidu. Il-plejer huwa kalm ħafna huwa sur mas nofs il-ground kapaċi jikkontrolla il-logħba. Plejer ieħor li ma tistennix għad għandu 19 sena biss, jew 18, ikkorreġini Andrew. Għandu 19 sena. Kobe Mainu. Żgur li lew. Fenomenali. Infatti, jekk semmejna li jamal matur u kif jilab u il-prestazzjoni tiegħu, l-esperjenza li forsi minn xattanza su. Wieħed irid naħseb jgħid l-istess għal Kobe Mainu minkejja li forsi għandu 3 snin ikbar minnu. Sentej għax Kobe Mainu ma nistgħux ngħidu li m'għandux maturità fil-lob tiegħu. Jiena kif taf wejn inżomm ma' Manchester United u kif nafu Kobe Mainu jilab ma' team, ma' dak it-team, huwa regular fil-first team, tista' tgħid. Matur ħafna kif jilab fil-fattu biex infakrek skorja gol fl-FA Cup Final din is-sena kontra l-Manchester City. Prestazzjonijiet tajbin ħafna, kien kważi l-aqwa plejer nazzar ngħid tal-Manchester United is-sena l-oħra jew fost l-aqwa ħa. Jiġifieri tafx qed ngħid fuq li da l-plejer wera kont naf qabel il-Euro li da l-plejer huwa kapaċi jagħmilha. Jien wieħed minn dawk li jemmint li kapaċi jagħmilha mal-iskwadra tal-Ingilterra. Fil-fatt fil-bidu forsi kien hemm kienet jiddubita jażlux jew le mal-aħħar 26. Imma jien qed missu jażlu u wera biċ-ċar l-ewwel ġiex lobiet tajjeb ngħidu beda Trent Alexander-Arnold minn floku tista' tgħid f'dak il-pożizzjoni. U fil-logħba mal-Slovenja kien beda Conor Gallagher. Trent Alexander-Arnold ma tantx irnexxa tajjeb ngħidu f'dak il-pożizzjoni. U mbagħad Conor Gallagher għamel ħaf ma kienx ta' barra minn hawn ħa ngħidu hekk. U mbagħad daħħal il-Majnu u jien meta rajt dik il-logħba ġarajt titjib mill-Ingilterra kif daħalu ġarajt livell naqra aħjar mill-ewwel żewġ logħbiet u nofs. Ħankun qed ngħidu hekk. U jiena nkompli nara l-lob tiegħu l-iktar ħaġa li laqtitni apparti li qed jilgħab tajjeb. U qed jiffaċilita ħafna lil Declan Rice fil-lob tiegħu. Declan Rice beda t-tournament insomma mhux orruri ma mhux ta' barra minn hawn laqqas. Imma rajtu logħba u naħseb di forsi totta anke għat-tim kollu tal-Ingilterra. Declan Rice olla l-livell tiegħu, speċjalment jiena laqatni ħafna meta l-Ingilterra labna kontra l-Slovakkja. Għalija hemmhekk kien wieħed mill-aqwa players fil-ground dikinhar. U naħseb Declan Rice minn hawn minn hemm. Jiġifieri Majnu tajjeb hu mid-darba welf wejn naqblu mid-darba welf. U jiena nħoss li jgħin it-tim ukoll. Jgħin oħra. Tajjeb ukoll, eżatt. Forsi jagħti dak il-bilanċ biex ngħidlek. Eżatt, huwa aktar adattat is-sistema milli forsi Trent Alexander-Arnold li mhux Asu midfielder. Eżatt, asu midfielder propju, proprjament bħala fullback u Trent iktar adattat tal-sistema fejn ikollok runs it behind mill-wingers li forsi Southgate ma jilabx dik is-sistema li kien jilab Klopp. Eżatt. Ma setax jadatta ruħu għal dak it-tim. Minn bada l-oħra Majnu mal-ewwel adatta mal-ewwel sab il-forma
u kellu kompetizzjoni bil-laqwa issa. U jiena li laqatni wkoll il-plejer għaxin ninsegwih ovvjament u hekk. Veru umli, kalm, composed, ma jidirx li għandu rasu kbira jew xi ħaġa, on the ground jilab, imur id-dar jitrenja u kollox. Le, mux Dak l-aspett ħafna showboating u affarijiet żejda. Le, effettiv. Eżatt, players hekk jiena vera jgħotuni, vera jogħġbuni. Kont ħansemmi wkoll appart dawn il-ġiex żgħażagħ dik kienet kompetizzjoni fejn rajna players iż-żgħar jimpressjonaw iktar forsi mill-players li kellhom li għandhom l-esperjenza. Tiġi frasi wkoll minn tal-Ingilterra il-player li fil-fatt wasalkom għal-finali Andrew Ollie Watkins li kontili insostni ma' sħabi li għandu jilab Idaħlu? Lock Hurricane. Alright. Okay. Fil-fatt xkien daħal ma dawx biex jisib il-gowl u fil-fatt l-Ingilterra għaddew għal-finali bil-gowl tiegħu. U l-assist taħu ukoll Cole Palmer li huwa plejer żgħir ukoll. Forsi qed tiġuni frassi plejers ta' Spanja, Nico Williams ukoll. Iva, ieħor impressjona ħafna. Impressjona ħafna u forsi qed insemmu Lamin Yamal. Nico Williams ma kienx ovvjament ikbar minnu, ma Nico Williams ma kienx il-bot minnu. Użgur li le. Użgur li le. Dawn il-Euros. Nico Williams dribbler tal-blim vera. Qed nieħu gost nara dawn il-wingers actually juru. Juru xi sarfu. Juru naqa' karattru għax forsi dan l-aħħar konna naraw lob. Fejn il-wingers ma stanx setgħu juru xi sarfu, ħafna drabi narahom jikkrossjaw biss jew forsi jduru lura jippruvaw xi fidda ma xejn speċjali. Ħadd gost nara dawn il-wingers jieħdu gost jilagħbu futbol. Iva veru daw il-ġiex wingers ta' Spanja żgur jiġifieri kienu fost l-aqwa players tat-tournament. Naħseb insemmi żagħżugħ ieħor li tista' tgħid kellu tournament tajjeb għalkemm inqalgħu fil-quarter finals huwa Jamal Musiala tal-Ġermanja. Jiena naħseb li kellu tournament tajjeb ħafna. Konna nafu li da player ta' potenzjal kbir minn żmien minn kien żgħir u naħseb da tournament kellu tournament tajjeb li fejn barra wera lin-nies kemm hu player kapaċi. Il-logħba Spanja-Ġermanja se tmur both ways, ġifieri stajna nitkellmu. Mhux hekk differenti, staflok Jamal stajna tinsemmu lil Musiala. Jiġifieri ma rridux inneħħu l-mertu. Ħadsebu dik il-logħba fil-fatt tant kemm hija logħba li tista' tmur either way li jien u int morna naħa oħra fuqha, fuq minn ħsibna ħajrbaħ. Biex tara kemm tqassa Iva veru for the record. Imma ħaġa oħra ħanseb dik il-logħba x'daqqa tara sabel Mikel Mino li skorja l-aħħar gol ta' Spanja fl-aħħar tal-extra time. Iva għas-semmejnija. Għax ma kellix programm minn dakinhar law, veru gol tal-bliħ, ta' Jamal kien ovvjament klassi għalih imma dak id-daqqa ta' ras mhux ċajta ta'. Le, impressjonanti. U kollu nazzarda ngħid naħseb qatt ma kienx lab minuta forsi lab vera ftit qabel ma skurja l-gowl. Jien ma rajtu xi. Ija daħal sostitut sa fejn fien waqt l-extra time. Eżatt, u naħseb fil-lop li kien hemm naħseb għażdaħal jilab. Jew forsi lab. Le, ma tantx kien regolari jew jidħol jilab 5 minutes mhux kien sinifikanti. Għandur lura fuqek wejn li semmejt il-Watkins. L-ewwel naħseb kien finish veru tajjeb u ma kienx finish faċli. Għal min jaħseb li dik kienet faċli. Kien angulat u kellu difensur eżatt miegħu. Żgur, u biex issib il-far corner hemm veru diffiċli. Ma tantx rajni jilab fil-fatt Watkins dak tournament is-sabiħa, imma le veru impressjona Watkins naħseb ħaġa. Jien li nara fl-strikers Lily minn Kane li huwa irregular starter,
Watkins u Tony joffru żewġ aspetti differenti ħafna fil-filma tiegħi. Tony, jiena jfin Tony joġobni ħafna kemm mentalment u b'saħħtu, pereżempju, apparti li fiżikli b'saħħtu wkoll, imma anke mentalment il-plejer jidħol fil-ground ħajamillek impatt, taf li ħajuri x'inhu kapaċi. Jiena meta rajtu wara li kien sospis għal 8 xhur, l-ewwel logħba kien il-captain dik il-konfidenza u skorja. Friki kontra Nottingham Forest tal-Brentford qed ngħidlek. Tony għandu hold up play tajjeb ħafna. U anke fil-fatt skorja l-penalty kontra Svizzera li biex ikollok dak it-teknik biex ikollok il-konfidenza tagħmel dak it-teknik. Mentalment saħħek. Ekku jħares il-gol il-goalkeeper. U bilkemm jieħu run-up jekk innotajtu, bilkemm ħaran-up, dik ħaġa oħra li impressjonanti. Fil-fatt beda jispjega li attwalment dik jagħmilha sa ċertu punt apposta li ma tantx jieħu run-up għax u jgħid li għati il-gowler inqas ċans jirreaġixxi mill-mument li jiġri sakemm jiġi mill-qut il-ballun. Jingħata mal-ewwel u tagħmel. Jingħata kważi mill-ewwel. Jista' jistenna f'postu Tony imma mbagħad once li jagħmel il-ġirja il-ballun mill-ewwel jitlaq, allura aktarx l-speed ikun pjuttost b'saħħtu. Imma id-differenza bejn Tony u Watkins biex iktar ndur fuq dal-punt. Tony kifet lek għandu hold up play tajjeb b'saħħtu fiżikli u jien joġobni anke kemm b'saħħtu mentalment, imma pereżempju fil-fatt meta daħal ma' Slovenja, ma' Slovakkja, skużani, l-ewwel ġab l-assist tal-Kane għat-tieni goal, għal-goal li skorjajna fl-extra time l-Ingilterra. U mbagħad kien effettiv ħafna biex jgħid l-Ingilterra jirpu l-fouls. Jekk tiftakar sew. Meta għandek dak l-outlet li inti jekk inti l-goaler tista' tagħti daqqa l fuq u taf li għandek ċans hold up play u kif qed ngħidu kif iżomm il-ballun u jista' jirbaħlek il-fouls dak tul tajjeb biex toħroġ to get out of your own half. Forsi stennejt Jew to get further up the pitch. Jista' ngħid Kane jagħmel dak l-irwol aħjar milli kif qed jagħmel. Kane Żgur. Vera jinsab top scorer, jkun top scorer 3 goals. Ekku. B'xi mod ieħor ħankun onest ma nafx kif iżda. Strikers, I guess, kultant ċans wieħed u goal. Le, dik ma nistax ngħid li ma naqbilx miegħek li Kane ma tantx impressjona, però Kane, I guess, daw l-strikers li huma tant tajbin, kultant jistgħu ma jagħmlu lek xejn logħba sħiħa. Tiġihom ċans wieħed u daħlu l-ballun fix-xibka. Kane. Ftit chances kellu u 3 goals. Li rrid ngħid fuq Watkins ħaġa li joffri differenti minn Tony u naħseb anke minn Kane. Għandu l-abbiltà to run in behind defenses. Għandu ġiri tajjeb ħafna. Għalhekk huwa sostitut effettiv meta forsi id-diviża tkun ħarira għajjena effettiv bħala sostitut. Eżatt, u minnu li qed tajtin ta' fatt li d-difiża tkun forsi għajjena. U t-tieni ħaġa, meta għandek difensuri b'saħħithom bħalma ejja ngħiduha kif inhi Van Dijk huwa difensur b'saħħtu ħafna fiżikament, li jkollok forsi xi ħadd tajjeb fil-hold up play jgħinek b'mod, imma forsi daw li huma b'saħħithom forsi m'għandhomx dik il-pace bħalma nafu li għandu Watkins, il-ġiri u dak l-aspett. L-effettività ta' hold up play qed ikollok difensuri bħal Van Dijk tonqos. Eżatt, dak li rrid ngħidlek, u forsi l-Ingilterra rridu xi ħaġa differenti f'dik il-logħba u fil-fatt sarfet f'gowl ta' Watkins li waslet lill Ingilterra għall-finali, ġifieri għamilt sew li semmejt il-Watkins u ħloqna diskussjoni tajba fuq dan il-punt. Inti tsemmu l-Ingilterra, ħankomplu naqqa fuq l-Ingilterra kumment li ktibtilna intendru. Minkejja il-kritika kollha li għala Gareth Southgate tul it-tournament u jgħat irid il-mertu tal-fatt
li rnexxielu jwassal lill-Ingilterra sal-finali tal-Kampjonat Ewropew għat-tieni darba konsekuttiva. U hawnhekk ikolli naqbel miegħek nerġa' għax Southgate li forsi ħafna maqdruh inkluż jien issa jinsab fil-finali għat-tieni sena konsekuttiva. Forsi ma labx l-isbaħ futbol u min qed jgħidlek li r-run tiegħu għall-final ma kienx waħda tajba, imma xogħlu għamlu. Fil-fatt ħafna inkluż aħna lil Gareth Southgate tajnieh il-kritika li lab futbol boring, forsi ma kienx qed ikun kreattiv biżżejjed, kien jilgħab passive wisq. Iżda għażliet forsi ta' ċertu players fil-line-up. Ma nistgħux ngħidu li kien perfett, żgur. Biċ-ċert irnexxielu jasal finali. Forsi hawn min ħajjgħidlek li r-run sal-finali ma kienx waħda tajba għax kisbu 5 punti biss fil-gruppi u kellhom bżonn l-extra time biex jgħaddu kontra l-Slovakkja u l-penalties kontra l-Svizzera. Iżda ejja niftakru. Qed tiġini eżempju fras, il-Portugal lura fl-2016 meta rebħu il-tournament. Għaddew għal-fażi tal-gruppi 3 drojiet. Iva. Jekk tiftakru sewwa. Forsi vera Southgate biex qed jilgħab l-iktar futbol konvinċenti, l-iktar li konvinċik, iżda qed ikun effettiv. Ekku, u ħanajdlek għax min jgħidlek di fuq tar-ran li forsi kienet eħfef minn ta' Spanja. L-ewwel qed ma nafx kemm kienet ħafna eħfef, sinċerament. Mhux ngħidlek forsi kienet itqal imma Spanja l-ewwel round labu ma' Ġorġa, Ingilterra ma' Slovakkja. Mhux ħanajdu it-tnejn tippretendi ħajgħaddu. Vera Spanja labu ma' Ġermanja u mhux ħanajdlek li huma ħżien għall-Ġermanja far from it. Imma ma tistax tgħid li kienu xi unbeatable. L-istess mod l-Ingilterra labu ma' Svizzera li ejja ngħiduha kif inhi. Ma kienux tim foqra f'qir tul it-tournament kollu, anzi kienu veru tajbin. U semi-final, Spanja kellhom Franza veru tajbin ħafna, u ma nistgħux ngħidu li Ingilterra kellhom l-Olanda li mhux ħżiena laqqas. Mhumiex forsi l-Olanda li kienu fil-passat, imma jiġifieri ir-ran ma tajtx li kien hemm xi diskrepanza ta' barra minn hawn fil-fema tiegħi. U t-tieni ħaġa, forsi u għawek, forsi di li l-in minn Spanja ħatmur dal-punt, għax kellu forsi dak li inti tista' tsejjaħlu ran neħfef. Fl-aħħar mill-aħħar rebaħ il-grupp li tista' tgħid li l-futbol ma kienx konvinċenti mid-darba u elf, kien boring, għajt li trid. Rebaħ il-grupp. Dak kien tista' tgħid forsi dar ran eħfef, jekk tittajtek, kien premju tal-fatt li l-Ingilterra rebħu l-grupp l-ewwel ħaġa, u n-nies tajt li xtajdli fuq il-lob x'ħajftakru li lab lob orrur fil-gruppi by and large jew il-fatt li rebaħ il-grupp. Naħseb jiena n-nies factually ma' żmien at best jiftakru minn li rebaħ il-grupp. Il-lob veru trid tilab lob sabiħ u Spanja labu lob sabiħ ħafna u rebħu l-grupp tagħhom biex inkun qed kollox. Imma għamel dak li kellu jagħmel fl-ewwel round u mbagħad ftit l-ewwel logħba veru kellu bżonn gol ta' Jude Bellingham fl-aħħar net biex salva lill-Ingilterra u tista' tgħid xogħlu bħala manager tal-Ingilterra naħseb xogħol Gareth Southgate. U mbagħad skorja kien, imma l-Ingilterra għaddew. Ma' Svizzera wkoll, anzi hawnhekk marru minn taħt f'kull logħba s'issa fin-knockout phase, imma ma' Svizzera marru minn taħt kwarta nieqsa tal-logħba u mbagħad skorja gowl Saka
sab il-gol, u mbagħad l-Ingilterra għaddew bil-penalties. Reġgħu għaddew. Saka kien wieħed l-isbaħ tat-tournament finish brillanti wkoll, ma tantx semmejni f'daqshekk il-gol ta' Saka kontra Iva, kien finish sabiħ ħafna. U actually ma nistax ma nsemmix il-gol tal-Olanda kontra l-Ingilterra, għax dak kien gol sabiħ ħafna wkoll. Kienet gol sabiħ ħafna. Xavi Simons, eżatt. Nemmel, mhux qed inneħħel mertu minn Xavi Simons, nemmel li Pickford kellu jilqgħu imma dak. Hemm argument validu hemm u mhux ħanajdlek li mhux minnu, ma kienx impossibbli xtilqgħu forsi u ma nistgħux ma nsemmux li għamel żball Declan Rice in the first place. Għax minn għalija rema l-ballun u imma insomma. Imma Southgate wasal sal-final, tista' tgħid il-logħob. Nar il-ħadd, in-nies meta jiġu għall-logħba mhux se jiftakru kif lab fil-logħob l-oħra, se jiftakru li wasal sal-final. Li qegħdin hemm l-Ingilterra. Jekk l-Ingilterra jirbut tazzada, in-nies żgur jinsew il-football boring kollu. Ħafna nies kull ma jiftakru fl-aħħar mill-aħħar minn rebaħ it-tournament. Dak li jiftakru. Style of play. Kemm jiftakru nies? Forsi jienu int niftakru. Imma dak ir-raġel li dak il-persuna li forsi jara. Li qed tgħid ovvjament is-supporters Ingliżi mhux ħajatu każ l-style of play jekk appuntu Southgate iġib it-tazza l-Ingilterra, dak hu l-punt li qed qajjement. Issa jiena bħala neutrali ovvjament ħankun kompletament onest miegħek m'iniex kontent li l-Ingilterra b'dak l-istil tal-logħob waslu sal-finali. Xtaqt forsi xi tim bħal l-Olanda jgħaddu jew Svizzera. Ara, jien forsi xtaqt aqwar mill-Ingilterra. Imma ma nistax ingerger mbagħad meta da wasal sal-final. Dak hu li wasalt sal-finali. Kemm nistgħu waħħal fih. Ma tantx tista' tgol fuqha. Jien li qed ngħid bħala neutrali ikolli nistqar ħanżomm ma' Spanja fil-finali minħabba l-istil tal-logħob li labu l-Ingilterra u forsi kellkom il-fortuna naqa' magħkom ukoll kien hemm xi drabi, speċjalment kontra l-Slovakkja. Ovvjament biex tirbaħ mhix fortuna, mhux fortuna biss kieku kontu sal-aħħar ma kontux ħatgħaddu, jiġifieri żammejtu ruħkom fil-logħba sħiħa. Iżda dak il-gowl fl-aħħar kif kien hemm element ta' fortuna fih. Kieku referita minuta inqas. L-affett kienu. Storja oħra żguru. Dik żgur. U veru forsi kien hemm element ta' fortuna. Imma trida l-element ta' fortuna. Spanja kellhom ukoll, ħankun onest, Spanja kellhom ukoll. Ekku. Nemmen li dak il-penalty li jagħmel Kukureja, sinċerament ma nafx kif ma. Seta' għalija kellu jtieħ. Ekku, ġifieri fortuna xi kultant kull tim jew ieħor dejjem iridu f'tournament. Ħadd semmilek każ ta' penalty wkoll ta' Dumfries fuq Kane. Jien ma kien. Għalija ma kienx, ħantik tliet raġunijiet. L-ewwel raġuni Kane. Bat ngħidilek offer. L-ewwel raġuni Kane xutja lil Dumfries mhux bil-kontra. Jiġifieri Kane kien li ta' il-fawl. It-tieni ħaġa il-follow through Dumfries sinċerament speċjal dik il-pożizzjoni biss għax prova jibblokka l-ballun. U t-tielet ħaġa l-outcome asli kien fawl. L-outcome didn't change anything. Ma kienx ħadd ix-shoot, trajectory of the shot. Jiġifieri ma fetwax ix-shoot ta' Kane dak l-intervent ta' Dumfries. Jiġifieri għalija sinċerament ma stajtx nifhem kif taħ il-penalty.
rajna ħafna potenzjalment iktar forsi ovviva. Kontroversjali żgur kien, mhux sendur mal-lewża. Jiena ħoss l-ewwel net meta tidħol bl-istads qed tilab man-nar. Dejjem qed tilab man-nar. It-tieni ħaġa kien ix-xutti għall-ballun, mhux ma xuttijaħ, jiġifieri ix-xutti għal Dumfries ma nafx. Mela, ix-xutti li qed ngħid ix-xutti għall-ballun u mbagħad ovvjament għax bil-follow through ta' Saqaħ kien spiċċat f'Saqaj Dumfries. Li forsi nista' ngħid tista' tgħid kien accidental collision. Ħanajdu dak il-mod naħseb. U forsi fair enough tajt dak mhux penalty. Tal-outcome mhux għax qed ngħidlek mhux minnu, iżda bl-istess mod jekk xi ħadd jaqbad ikun hemm il-logħba fin-naħa l-oħra tal-kaxxa jagħti daqqa ta' pon lill-plejer ieħor. Huwa penalty. Irrispettiv ta' xi jiġri elsewhere. Ġifieri għax l-outcome ma ffettwax, ma naħsibx li neċessarjament huwa minnu huwa raġuni. Però li qed ngħid. Li forsi ngħid. Li qed ngħid kieku vera kien penalty. Nemmen li Kane ma kienx jagħti ix-xut qabel, kieku Dumfries laqtu qabel ma tax xut kieku kien dak il-każ. Forsi veru. Kieku penalty kieku Dumfries laqtu qabel ix-xut. Però Dumfries ma stejt laqtu tal-Kane laqat il-Dumfries rajta jien. Naħseb aspett ukoll li forsi. Hawnhekk ma naqbilx miegħek. Nifmek, aspett ukoll li forsi għamlitha kontroversjali u veru il-fatt li din kienet ġol kaxxa. Għax barra l-kaxxa. Kieku ta' fawl in-nies jiġu jaqgħu jqumu sa ċertu punt. Naħseb l-effett li ċertu fouls fil-kaxxa u forsi dan huwa a broader debate fil-fema tiegħi. Jirriżultaw f'outcomes sproporzjonat jekk ikunu mogħtija bħala penalty. Għax penalty kif naħseb taqbel miegħi hawn huwa probabilità enormi favur l-attakkantu, favur it-tim li attakka li jiskorja. Ġifieri min fawl li forsi ma kien forsi fawl li ma kienx jistħoq għas-sitwazzjoni. Ċans xut ċans ta' madwar ħabej wieħed u ieħor 80% li jirriżulta f'gowl. U forsi tifhem dan l-argument li qed nagħmel jien wejn. Iwa ħarret. Dik il-ħaġa li forsi kieku kien wara l-kaxxa kien jagħti fawl jew le referi. Dik mistoqsija. Jiena naħseb iva kien itih. Dik mistoqsija oħra sinċerament mhux dilgħu bistrajt ħafna penalties fi żmien li nara l-futbol li kieku saru post ieħor fil-ground ma kienx jingħata bħala fawl. L-Italja. Possibilment ukoll. L-Italja tara 7,000 minnhom sena. Jiena naħseb ukoll li forsi fl-Ingilterra aħna mdorrijin il-lob tal-Premier League li jiena nara li kuntatt huwa konsidrat iktar aċċettabbli naħseb mill-Ewropa wkoll. Forsi aspett ukoll li forsi aħna inqisu iktar aċċettabbli forsi dak fl-Ingilterra fil-League forsi ma kienux ituh. Fatt ħafna Ingliżi laqqas ħasbu li kien penalty. Iżda Taljani. Jien l-unika plejer li rajt jippruva jkonvinċi referi għal penalty kien Harry Kane. L-oħrajn qastaw kasu. Ma nafx kien xem saka ma Kane żgur. Imma ma kienx xi appell enormi laqqas mid-darba għel. Imma Iva, dak kien kontroversjali żgur wejn. Nifhem di asmet ħafna opinjonijiet mid-darba għel indunajt ġara. Forsi ovvjament ħadd idħol kemm element ta' bias għalija li daqa kontra l-Ingliżi, kun onest.
u kemm forsi element ta' bajs minnaħa tiegħek. Jien Jista' ukoll ovvjament jiena għadik meta nitkellem jew hekk nipprova qatt ma nkun bajs imma xi ħaġa dejjem. Le, dejjem hemm element ta' opinjon, ħanajduha iktar subjectivity milli bias. Naħseb hija il-kwistjoni. U naħseb li huwa dak il-każ wejn fl-aħħar mill-aħħar. Jekk huwa fawl għattim li żommi għawint, kieku żgur qed tappella l-penalty, imma bl-istess mod jekk imur kontrik, jekk int għamil dak il-fawl, żgur tirrabja kieku jagħti penalty kontrik. Naħseb jien. U għawek żgur naqblu fuq dak il-dal-punt. Ovvjament. Kadduru għall-aħħar opinjoni u inti Andrew sejdina li Dani Olmo huwa plejer li brilla għal Spanja tul il-tournament u kien sorpriża għal ħafna nies. Dani Olmo plejer ieħor li brilla flimkien mal-plejers li semmejna kellu logħba tajba ferm kontra Franza. Kif ukoll fil-group stages kellu kompetizzjoni tajba tista' tgħid. Għalija kien ferm aħjar minn Alvaro Morata u għall-finali żgur għandu jibda u dak l-attakk ta' Spanja Dani Olmo, Nico Williams u Lamine Yamal. Sa fejna fin kważi dejjem beda Dani Olmo. Kważi dejjem beda Forsi huwa minnu li forsi fit-tielet logħba ma beddix. Kontra l-Albanija ma naħsibx li beda ma ninsewx li mal-Albanija kienu ġareb l-grupp, kienu qed jilagħbuha sempliċement biex jalqu l-grupp to make up the numbers. Kien qed iserraħ dik il-logħba Għas kellu bżonn jilgħab passaġġ. Insomma li qed ngħid Spanja għandhom attakk li tal-blieħu. L-Ingilterra ma nafx kif ħajżommuhom. Li rrid ngħid fuq Olmo, jien kif naħseb naqblu hawnhekk mid-darba u elf li plejer ieħor brilla f'dat tournament. Jien ħassejt li ħafna nies isu laqqas taw kasu kemm kien tajjeb, ħassejt kien hemm elementa. Jien rajtu vera kien tajjeb tul it-tournament. Dew semmuh wara logħba kontra Franza, però qabel ikolli ngħid ma tantx dew semmuh in-nies. Kwit, ma dejjem kienet jilgħab tajjeb u jiena ma nistax ma nsemmix. Imma ta' plejer kulħadd jaf bih sa ċertu punt u n-nies isemmuh lil Rodri tal-Manchester City li ukoll kellu tournament tajjeb, ma nistax ngħidu ma kellux tournament tajjeb. Għandu esperjenza, kaptin tajjeb, għalla volja Morata u għal-kaptin għal Spanja, ġifiri, u wera li u l-player li ju, insomma, fil-pozizjoni tijaw specialment. Ġifiri, le, meta tara Spanja għandhom 4-5 players, impressionaw individualment. U anke għona collective level. Nafu li jiena nħoss li Spanja labu l-aħjar futbol. Issa tajt li għax Ingilterra wassu fil-final forsa ħatajt li Ingilterra ma nistax ma ngħidx li Spanja labu l-aqwa futbol sissa fit dan it-tournament, issa ovvjament il-final huwa final. Ħajkollhom problemi l-Ingilterra żgur se tkun sfida biex jiwaqfu l-attakk ta' Spanja. Imma jkolli ngħid hawnhekk fuq id-difiża tal-Ingilterra li across the board ma kienx ira ħafna d-difiża. Jiena li Margeh impressjona ħafna l-ewwel wieħed. Għalija Ezrikonsa. Walker ta' 35 sena jibqa' jiġri jibqa' kapaċi. Vleġġa ir-raġel. Ilaħħaq ma' kull attakkant, jienek rajtu. Veru jien, ilaħħaq ma' kulħadd, veru, dak veru tajjeb. Veru kien tajjeb. Stones. La kważi l-fatt li ma nsemmuhx, bi kemm issemma? Għax la ma għamel xi grafitajiet. U laqqas tajt li kien ta' barra minn hawn. Xi kultant trid players hekk. Eżatt. U Trippier veru ma kienx ta' barra minn hawn, iżda
ma ninsewx li kienet isot toqba sa ċertu punt, kienet jilab kontra Siequ billi kien left back li menitux żgur. Iżda mbagħad ma nistgħux ngħidu li kien daqshekk diżastruż. Però m'iniex konvint. Jamal l-istess naħa ta' Le, kontra Jamal jekk dak. Ikolli ngħid, forsi Għandi kursi ta' jibdix il-xogħol anzi, fil-fatt. Kont ħasemmi dak il-patjin kieku qiegħed fil-pożizzjoni ta' Southgate naħseb nibda lil Luke Shaw. Nikkonsidra żgur, apparti li Shaw jagħti benefiċċji oħra lill-Ingilterra meta taraha. Il-fatt li Xellugi tagħmel differenza enormi hemmhekk. Għandek il-crossing. Jista' jattakka. Komdu iktar biex javvanza. Daw l-aspetti kollha qegħdin hemm b'xaħat bħal Luke Shaw. Però anke jien li biex jiddefendi lil Jamal taħseb Shaw aktar effettiv. Iva, dak ukoll naqbel miegħek. Però għax vera għadna ħajbatu l-Ingilterra biex forsi waqfu l-attak ta' Spanja, u minix se nippretendi li se tkun faċli, nkun qed nikdeb jekk ngħid hekk. Skużani. Skużani, imma difiża ma nistgħux ngħidu ma weritx il-kapaċitajiet tagħha tal-Ingilterra. Forsi l-goler. Minix Okej. Nifmek. Mhux punt invalidu. Ma tajtx li għamel ħafna żbalji ta' barra minn hawn, imma nifmek li forsi huwa potential weak point. Ħanajdlek hekk. Kieku l-Ingilterra kellhom goler bħal Donnarumma li. Jew Manjan ta' Franza. Eżatt, però ħansemmi il-Donnarumma li l-Italja salvhom minn xi umiljazzjonijiet. Żgur. Ma kontx ninkwieta daqshekk għall-Ingliż. Le, forsi mhux l-aqwa goler li hemm. Pickford ma jkonvinċinix jien. Labsa aħu laqas. Jiena sinċerament. L-Ingilterra dejjem kollha problema ta' goler. Le, dik vera li qatt ma forsi kell minn żmien tista' tgħid Gordon Banks alla jaħfirlu u forsi tajt Peter Shilton. Ma tistax tajt li kellhom xi goalers ta' barra minn hawn l-Ingilterra ma' żmien. Kellhom goalers diċenti minn hawn minn hemm imma mhux ħanajdlek li kienu ta' barra minn hawn. Jiena sinċerament qatt ma laqatni Unai Simon ta' Spanja imma ma nistax ngħid li kellu tournament ħażin. Jien pereżempju iktar joġobni David Raya ta' Spanja bħala goalkeeper, ikolli nkun sinċir. Imma ma sax ngħidu li kellu tournament ħażin. U nifmek wejn assolutament dwar il-punt tiegħek li Pickford jista' jkun weak point għall-Ingilterra. Jien qed naħseb ukoll. Biex nagħla ovvjament nagħtu xi predizzjonijiet fuq il-finali. Jien nistenna finali nervuża, ħankun onest. Mhux ħanoħodha bi kbira li tibqa' xejn b'xejn u tmur għal ħin barrani, però fil-ħin barrani għandi feeling li Spanja jsibu gol. U jirkun b'xejn. All right, ara, ħankun onest. Finali, finals ħafna drabi dejjem ikunu attritional. Margin for error kif nafu huwa kważi baħ, xejn. ċansi ta' żbalji ma tax ta' fordihom f'turnament hekk, jiġifieri li tkun logħba nervuża, probabbli nazzarna ngħid nippretendiha wkoll. Inħoss Ispanja huma l-favoriti, iva. U imma kultant di forsi twemmin bażwi forsi żbaljat ukoll. Meta tgħaddi kif għaddew l-Ingilterra, kultant jibda jiġilek is-suspett li isu hemm l-isem tagħhom fuq it-trofew. Destin ma nafx. Jiena naħseb Spanja labu l-aqwa futbol dat-tournament. U
Imma, u punta hekk, għada fid-disa, dak kollu se jintesa. Ħadd ma ħajftakar għax labu laqwa futbol u l-Ingilterra ma tantx labu tajjeb, x'jiġri fin-90 minutes u possibilment beyond. Huwa dak li jgħod. Imma jekk Spanja jilagħbu tajjeb u jirpu l-logħba, ikolli ngħid ikun ħaqhom it-tazza mid-darba u elf. L-Ingilterra ikolli ngħid logħba speċjalment fin-knockouts għalkemm tiebu qisni rajthom ftit minn wara l-logħba ta' Slovakkja. Minn wara l-logħba ta' Slovakkja, Switzerland uraw xi titjib u mbagħad kontra l-Olanda speċjalment l-ewwel ħaf. L-ewwel ħaf. Labu futbol vera sabiħ, labu futbol li jekk l-Ingilterra joħorġu fl-ewwel ħaf ma ħarġu kontra l-Olanda, it-tazza faċilment tkun tagħhom. Kapaċi li ngħid, pereżempju l-Olanda li għamlu fit-tieni ħaf u l-Ingilterra tajjeb ħafna. Jiena jkolli ngħid id-difiża ta' Spanja, jiena sinċerament bit-tajjeb kollu tal-attakk, jiena nħoss li d-difiża ta' Spanja mhix ta' barra minn hawn. Mhix unbeatable. Ma naħsibx li like with like ma l-Ingilterra ma naħsibx li hija aħjar, sinċerament, id-difiża meta tqabbel. Imqar is-central defenders l-outfield, ħalli ma nqabbilux il-goaler. Jiġifieri hemm dak il-weakness inħoss jien potenzjalment ta' Spanja. Jien pereżempju kont inħoss kieku l-Ingilterra kienu kontra Franza fil-finali. Kienu jbagħtu iktar kontra dik id-difiża ta' Franza u għandhom goaler veru tajjeb kif taf li jiena infaħħar ħafna l-Manjan. Aspett ieħor li jiena nara forsi tista' tgħid favur l-Ingilterra. Forsi kontrihom tista' taħdem both ways. L-Ingilterra ħafna minn dal-players għaddew mill-esperjenza 3 snin ilu li tilfu l-finali. Li dik forsi tgħinhom jitalmu mill-iżbalji, mid-disfatta u timmotivhom iktar u iktar biex jollu t-tazza. Għandhom players ukoll għandhom player kbir bħal Bellingham nafu li huwa European Champion ma' Real Madrid ma' l-klabb tiegħu li forsi tgħin mentalment. Jiġifieri naħseb minn dak l-aspett l-Ingilterra għandhom dik il-ħaġa li forsi l-fatt li għaddew minn disfatta tal-finali 3 snin ilu jaf forsi tgħinhom. Biss mill-banda l-oħra il-fatt li Spanja m'għandhom l-ebda plejer li kien f'xi Euro passat ta' forsi 4 snin ilu, kważi laqqas 8 snin ilu ma ngħid. Forsi Carvajal li hemm li. Eżatt, Carvajal. U għandu l-esperjenza li jirbaħ tazzi wkoll, ġifieri. Nacho as jibbihom il-lok. Nacho ma jibbihomx imma jidħol qiegħed fit-tieni taqsima. Dawk il-players għandhom forsi m'għandhomx dak il-burden kbira forsi ma' Spanja. Imma għandhom l-esperjenza ovvjament li reputazzi speċjalment ma' Real Madrid. Għalija Champions League u għatazza li nistgħu nibdew nikdbu isimhom kull sena ma' dik it-tazza għax għandhom ħabta jirpuha ħanajdu hekk. Ħanajdu dak il-mod. Le, ħalli meċċajt. Spanja forsi dak l-aspett li m'għandhomx dik l-esperjenza jaf ma tgħinhomx, imma jaf ukoll tneħħilhom ċertu pressure mill-logħba. Forsi ċertu players jirrilassaw bil-fatt li ma kinux hemm fil-passat. Tista' taħdem both ways kif qed ngħidlek, forsi l-fatt li l-Ingilterra għaddew mill-esperjenza tgħinhom ikunu iktar motivati, ċertu affarijiet ma jagħmlux li forsi jagħmlu ħażin. Iżda fl-istess ħin ukoll jaf taffettwa forsi konfidenza, jaf hija kwistjoni psikoloġika fl-aħħar mill-aħħar dal-argument. Jiddependi wkoll kif il-coach ħaj jipprepara players. Forsi Spanja ħajħossu iktar il-pressjoni peress li m'għaddewx minna għax l-Ingliżi qisni qatt ma rajthom jikrollaw taħt il-pressjoni u kienu jinsabu f'pożizzjonijiet vera diffiċli din il-Euros kontra Slovakkja baqgħu jissirtu sal-aħħar ġabu l-gowl.
kontra Switzerland kienu. Ġed darbiet l-Ingilterra marru minn taħt il-knockout fuq l-logħba Eżatt, jiġifieri tal-knockout stage. l-Ingilterra. Jiġifieri dak huwa ċertu strength of character naħseb. Eżatt, Show of character. għandhom dik favorihom ukoll. Ovvjament Spanja rejnihom darba jew darbtejn minn taħt rejnihom. Darbtejn anzi. Darba kontra Ġorġja u darba kontra Ġermanja, jekk m'iniex sejjer żbaljat. Kontra Franza marru minn taħt. Kontra Franza, skużani, li għaddiet kontra Franza. Eżatt. Jiġifieri mhux l-Ispanja m'għandhomx dik ukoll. Naħseb naraw. Le, bid-darba u elf. Forsi dan huwa aspett ta' kif tarah. Forsi il-fatt li l-Ingilterra anzi għaddew minn tisfat ta' 3 snin ilu titfalhom iktar pressure biex li darba jagħmluha, tista' tara b'dak il-mod ukoll. Hija naqa' kwistjoni ta' tara x'tazza nofsa vojta jew nofsa mimlija fuq hekk. Ovvjament fil-finali l-players xin joħorġu fil-pitch ħajnsew kollox imbagħad. Mhux kollox u dak il-ħin hu. Professjonali mbagħad jinsew kollox. Ekku l-erda. Talent u kwalità mbagħad u grinta. Ekku, u karattru wkoll jidħol fiha ta' imma għal raġunijiet diversi minn forsi li qed insemmu jien u jien ta' hawnhekk. Ukoll kieku tmur għal penalties jien ma neskludix dik il-possibilità. Forsi l-fatt li l-Ingilterra għaddew minn penalty shootout jaffittihom dik il-konfidenza. Naqtaw dis-sena barra. L-Ingilterra ta' ċadu storja tajba fuq penalty shootouts. Ukoll. Hemm ħafna lopek. Onestament ma tistax tgħid. Like could easily go either way. Vera Spanja ma il-lop li labu iżda l-Ingilterra kulħadd qishom għataħħom il-barra li mhux se jgħaddux ma tantx labu futbol tajjeb imissa jinsabu fil-finali. U jiena naħseb ħansemmu tal-punt tal-Ingilterra forsi misli semmejta qabel. Jiena naħseb ħafna nies għax forsi maqdru Southgate speċjalment fil-gruppi, fil-lob. Jiena naħseb waħda mill-iżbalji li ħafna nies jagħmlu f'dak tip ta' tournaments. Jibdew jaħsbu fil-finali qabel ma tibda t-tournament. Jiena lija f'tournament futbol trid toħodha logħba waħda. Hija isek ticking boxes. L-ewwel jiena lija li tibda brebħa fl-ewwel logħba speċjalment fil-Euro imprezzabbli għax kważi għaddejt. L-Ingilterra għamluha. Tieni pass li għaddew. Rebħu l-grupp. Tirbaħ il-grupp idealment. Rebħuh. U mbagħad trid tibda tgħaddi mill-aħħar 16. Għaddew. Quarter final forsi f'moħħok imbagħad tibda tara l-finali ġejja. Imma importanti trid toħodha one at a time. Tidher stema di old school phrase min jaf kemm il-darba Spajnija. Imma jiena naħseb li huwa veru li f'tournament futbol anke meta l-affarijiet forsi ma jmorrux tajjeb daqskemm forsi tixtieq il-ħin kollu tittoħodha pass. U naħseb Southgate għandu dil-ħaġa f'tournament futbol li jieħu l-lob pass u wasal lill-Ingilterra darbtejn finali tal-Euro, wasal lill-Ingilterra semifinali tal-World Cup darba u darba kwarti tal-finali. Ferba tournaments dejjem wasal sar kwarti tal-finali dan il-manager ukoll. Forsi huwa parti minn broader strategy biex ngħidlek. Isek qed tgħid imma forsi bil-kontra taf kif ngħidu tinfaxxax rasek qabel ma taqsamha. Imma anzi ħanajda bl-Ingliż issa bil-kontra. Hemm element forsi li nippruvaw noddu l-fliles qabel ma jfaqsu biex ngħidha bil-Malti. Forsi edna Ġermanja wara l-ewwel logħba u daw qawwi jaslu finali. Ma tistax tirraġuna hekk. Nafu nazzjonijiet li huma kapaċi iktar minn oħrajn, dik nafuha. Imma pass trid toħodha. Logħba u l-Ingilterra waslu. Dik il-ħaġa u l finali ġistemi dejjem jistgħu jieħduha. Finali tkun logħba waħda, jiġifieri tista' either way. Dik li ħanejt jien.
U naqbel 100% miegħek Wayne. biex nagħlqu biha. Eżatt. Mela, min-naħa tagħna dak kien il-programm għallum, aħna nerġgħu niltaqgħu it-tnejn fid-9 fl-aħħar episodju tagħna ta' dan il-programm. Ħadd gost ġen niddiskuti miegħek Andrew u Jien l-istess Wayne u grazzi pas-soltu tal-istedina. U sellem min ra l-programm. Thank you. U jalla nawgura issa jien nispera li l-Ingilterra jirpu għax partitarju imma fl-aħħar mill-aħħar jalla jaħjar tim jirbaħ. Eżattament. Forsi it's coming home l-aħħar. Issa naraw għada nkunu nafu.